Prim Ministru. Ara l-kan. Prim Ministru. Ħansaqsek mistoqsija jogħġbok. Dal-għodu, s-sada. Dwar l-iżvela Beppe li hemm persuni li għandhom żewġ voti, l-opinjoni tiegħek. Jgħidux. Le, kemm insaqsik jekk għaliex għadek ma ħadx passi wara 24 sija minn duġi żvelat. Jista' jmur mal-ewwel qudiem il-Kummissjoni Elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali hija responsabbli. Jekk veru jkun irresponsabbli li għandu xi tip ta' informazzjoni ma jagħtix. Grazzi Mario. Sibx inti bħala Prim Ministru responsabbli inti li temmur ant il-Kummissjoni. Responsabbli min jagħmel l-allegazzjonijiet, grazzi. Permettili, ma lej. Ok. Alright, sorry, għajli. Iġbet l-enturaġ.